F'għodwa tipikament xitwija ta' Diċembru, għad kbir ta' parteċipanti naqdu għall-awma annwali ta' Santa Claus, attività li lan tagħha u li jinġabru fondi għal Malta Community Chess Fund. Id-daq tal-banda tal-Scouts u dak tal-banda tal-Forzi Armati ta' Malta ħoloq atmosfera festiva li żiedet l-entużjażmu ta' dawk preżenti. Preżenti għal dan l-avveniment kien hemm il-President ta' Malta, Miriam Spiteri De Bono, akkumpanjata mis-Sindku tal-lokal Nigel Holland, li fid-diskors tagħha enfasizzat l-importanza tal-komunità, tal-karità u tas-solidarjetà, speċjalment f'dan iż-żmien tas-sena. L-għajnuna u l-input tal-Forzi Armati ta' Malta u għaw l-Scouts, għaw u koll tal-Water Polo Association, għaw ta' Sport Malta, jikkonkorru ħafna li din l-attività u mamula biskop wieħed biex jiġbru il-fondi għal Malta Community Chess Fund. Minnaħa tiegħu is-Sindku tal-Furjana, Nigel Holland, ringrazzja l-lukanda li ospitat l-attività hekk permezz ta' attivitajiet filantropiċi bħal dawn qed tagħti lura lill-komunità Maltija. Wara d-diskors ta' President il-parteċipanti qabżu fil-baħar kiesaħ lebsin kpieb il-ħomor tal-miliet.